Is-sit influenti Politico irrapporta dwar l-iskop wara l-għażla ta' Simon Busuttil bħala Segretarju Ġenerali fil-Partit Popolari Ewropew. L-eks Kap tal-Partit Nazzjonalista Malti ingħata din il-kariga mill-mexxej tal-Partit Popolari Ewropew Manfred Weber li mażlux biex jgħinu jfassal politika jew ħidma organizzattiva, iżda biex dan il-partit fil-Parlament Ewropew ikompli jmexxi aġenda ta' propaganda. Politico jirrapporta li Weber ta' din il-kariga lil Busuttil biex jikkampanja flok iwettaq xogħol politiku. Dan huwa skandlu li anke fil-Partit Popolari Ewropew stess hemm tgergir dwaru. Il-Politico jgħid li membri parlamentari Ewropej tradizzjonali u konsulenti li jemnu li xogħolhom huwa li jfasslu politika favur iċ-ċittadini Ewropej huma rrabjati b'dak li ġie rrapportat. Bekk l-impressjoni ta' Busuttil li sejjer jagħmel xi xogħol ta' stoffa l-Ewropa ġie mxejjen minn Politico li qal li dan se jaħdem fuq il-propaganda. Politico mhux l-ewwel darba li rapporta Rebus li qajjem Simon Busuttil fil-Partit Popolari Ewropew. Ftit ta' xhur ilu kien ġie rapportat li numru ta' membri parlamentari Ewropej tal-Partit Popolari Ewropew kienu urtati u rrabjati bid-deċiżjoni tal-kap Manfred Weber li qabad u għażel lil Simon Busuttil bħala Segretarju Ġenerali tal-Partit Popolari Ewropew. Numru ta' membri parlamentari Ewropej u nies qrib il-Partit Popolari Ewropew akkużaw lil Weber li favorixxa lil Simon Busuttil, deskritt mill-Politico bħala ħabib ta' Weber u li għandu ftit esperjenza u tarif tal-Parlament Ewropew u tal-Grupp Politiku Ewropew li fih huwa msieħeb il-Partit Nazzjonalista. Manfred Weber mhux ġdid għal Simon Busuttil kif dan kien iresqu lejn Malta anki biex jitkellem fil-mass meetings li kien jorganizza u jitkellem fil-miftuħ kontra pajjiżna.